Tul il-jum tal-ħadd, il-President ta' Malta George Vella flimkien mas-Sinjura tiegħu Miriam Vella laqgħu lill-pubbliku ġenerali għall-iskambju ta' awguri tal-aħħar tas-sena. F'dak li qed jitqies bħala dak li suppost għandu jkun l-aħħar miliet tiegħu f'din il-kariga. George Vella laqa lill-pubbliku fil-Palazz tal-President fil-Belt Valletta għall-iskambju ta' awguri tagħhom għall-bidu ta' din is-sena l-ġdida. Diversi persuni laqgħu din l-istedina u kellhom l-opportunità li jitkellmu personalment mal-President, opportunità li ma tiġi b'mod frekwenti. F'kumment ma' Net News il-President Vella wkoll għadda messaġġ għal sena l-ġdida u fih sostna li jixtieq li l-sena l-ġdida l-poplu Malti wawx jkollu sena mimlija paċi, għaqda, prosperità u saħħa. Meta wieħed iħares lura u jara li minkejja l-awguri kollha snin kollha jkollhom mitluħ u l-nżul tagħhom. Ġifieri, ħadd ma jimmaġina ħansiru f'xi sena li ma ħajkun hemm assolutament xejn tankwit. Però minn qalbna aħna nixtiequ dejjem illi s-sena d-dieħla tkun kif ngħidu dejjem aħjar minn ta' qabilha. Għandna nitalmu mill-iżbalji li nkunu għamilna u mill-affarijiet li nkunu forsi stajna minna aħjar, però jiena nemmen u nixtieq li l-poplu Malti wawċi kollu li s-sena l-ġdida tkun sena fejn ikollu iktar paċi, iktar għaqda, iktar prosperità fuq kollox saħħa. Intant il-terminu tal-President George Vella mistenni jintem propju f'April ta' sena d-dieħla. Hekk kif jintemlu t-terminu ta' 5 snin minn meta ħass suċċessjoni tiegħu tal-President tar-Repubblika mingħand Mary Louise Colero Prega. Madankollu li jidher li sal-lum, id-diskussjonijiet bejn il-Gvern u l-Oppożizzjoni dwar min jista' jokkupa din il-kariga għadhom ma bdewx.